Nilqakom jgħid il-YouTuber ta' Arsa, programma Mix Zone, fejn magħkom ħankun nitkellem u ndiskuti dwar il-logħba ta' tlieta li għadda bej Arsa u Bayern Munich. Il-kwarti finali tal-kompetizzjoni ta' Champions League, nabda dubju il-leg għaddu miftuħ beraħ, ġiex timiet kompatti, bilanċjati, nemmen li bil-ballun konna kemm maħjar minnhom, bis però huma fl-opinjoni għandhom attakka ħjar minna, bl-ebda dubju, għaliex iktar klinika qudiem il-lasta u tista' tgħid l-ewwel ħaf taraw dartej u skwira dartej, ġifieri mekturi l-qawwa dominanza ta' dan it-tim fl-Ewropa. Mela, ħriġna b'informazzjoni ta' Raja, White, Gabriel Saliba u Kivior, fin-nofs Odegaard, Rice u Jorginho, mal-linji Martinelli, Havertz u Saka, eżatt. L-ewwel ħaf ħammorna fil-vantaġġ, gol fl-ewwel minuti tal-logħba ta' Bukayo Saka, ġmien ta' gol ukoll, vera kemm għadhom tajjeb ħafna mit-tim tagħna. Gol li tagħna konfidenza wkoll biex imorru fiċ-ċuttini wieħed ukoll, imbagħad hemmhekk kellna ċans ieħor ta' Ben White fejn seta' faċilment tefana tnej b'xejn, però ovvjament Ben White ma nistgħux nikkundannaw għaliex hu striker u laqas huwa player li attacking mentality, huwa player difensiv u ma kienx daqshekk b'esperjenza xinġi huwa mal goler u taħġaq fih. Kulħadd jaf Ben White kemm il-xogħol difensiv jagħmel, ma sax nikkundannaw fuq dak il-ċans, biss però kif għandna dak il-gowl, dak il-ċans għal jgħu żgur li l-logħba kienet tuħu żvolta differenti. Bayern Munich ġabu l-gowl ta' draw, il-gowl ta' Gnabry, ex-player tagħna, kien hemm żball bejn Rice u Gabriel. Fl-opinjoni tiegħi Gabriel ma kellux jinqala, Rice kellu jieħu dak il-ġirja ta' Musiala u Gabriel kellu jibqa' hemmhekk. Tefa ballun intelligenti kien wara Gabriel, Gnabry għata d-difiża u per-Raja bejn saqajh u d-gol tal-1-1. It-tieni gol ta' Bayern Munich, it-tieni gol fejn rajna ġirja tal-blieħ ta' Leroy Sané, dal-plejer kulħadd jaf kemm huwa plejer promising ħafna, winger ta' vera. Għadda ballun bejn saqaj Kivior, ġara minn nofsi ground Saka Xitana u William Saliba, il-kommet tal-fawl u tom penalty. Ovvjament, Harry Kane stepped up to take the penalty, ovvjament, kulħadd jaf x'rekord għandu kien ġal Emirates u speċjalment kontrina. Bla dubju kien ħajkunu li jiskurja u teħħom fil-vantaġġ għat-2-1. It-tieni taqsima għamilna sostituzzjoni, daħħalna Zinchenko, flok Kivior, beda jibati ħafna Kivior, Zinchenko iktar komdu bil-ballun u l-logħba peress li kienet iktar kontrollata minna, tista' tgħid il-logħba kien fidejna wkoll għal ħin itwal tal-partita. Mbagħad ġibna l-gol ta' draw ta' Leandro Trossard, meta rajna l-ġmiel ta' ġiex fake shots ta' Gabriel Jesus u waqqa Manuel Trossard u bin-Neuer fl-rokna x-xibka. Kif diġà qed, kollox għadu miftuħ, kollox jista' jiġri, fl-opinjoni tiegħi ma nistgħux ngħidu issa min kapaċi jinqala, ġiet huma verament tajbin ħafna, ġanti tal-Ewropa tista' tgħid. Bayern Munich ovvjament għandhom l-esperjenza minna. L-esperjenza tilha fil-kompetizzjoni, apparti l-lak, jien nemmen li ma tantx kont nemmen daqshekk, però aħna tista' tgħid kull ma għandna 4 players li labu f'dil kompetizzjoni li huma Havertz, Jorginho, Zinchenko u Jesus u Party wkoll, meta kien Atletico, però ftit li xejn ukoll. Prattikament 5 players bejn skwadra sħiħa ta' Bayern Munich labu f'dil kompetizzjoni hija inġusta. Nemmen li bħala tim huwa kapaċi u nemmen li fil-moment qed aħjar minnhom, bil-bidu dan juri biċċar ukoll fil-klassifika tal-Leagues tagħna. Bayern League mitluf, aħna nifqgħu ta' Premier League, għavu li għadu miftuħ beraħ, kollox jista' jiġri wkoll. Però bħalissa aħna tim on form, ġifieri
biex terpennaħom ukoll mhijiex ċajda, ftit timid kapaċi jirbħunhom, speċjalment din is-sena. Irrid ngħid statistika oħra, konnina minn Diċembru ma naqgħu ġiex gols fl-ewwel half, mhijiex ċajda, hemmhekk turi d-dominanza tad-difiża tagħna. Ġifieri kulħadd jaf kemm għandna partnership ta' Gabriel Saliba verament b'saħħithom ħafna u tajbin flimkien. Il-logħba wkoll kien hemm ċertu deċiżjonijiet fejn faċilment setgħu jittieħdu bil-kontra dak li ddeċida referi u dak li ddeċidew tal-VAR. Rajna dik il-handsball ta' Gabriel, meta ovvjament jiena fl-għamil ma kienx penalty, ma tistax tagħti dak il-penalty fuq dik l-affari f'dan il-livell. Seta faċilment għal referi ma smax il-suffar, ma smax il-referi saffar. Ġifiri da, ovvjament, kuħad li qabel il-ballon bidieħ biex jirranġa il-ballon għal Gogik. Namlu għaf kull logħba tista' tgħid. Dejjem Gabriel jibdieħ il-Gogik u qassam il-goler. Ġifiri ma jistax tagħti penalty għalhekk. Biss però ħalqet kontroversja fl-aħħar momenti tal-partita. Meta Neuer waqqal Saka, jinfa penalty 50-50, mhux ħanejt kien, mhux ħanejt ma kienx. Tista' tinterpretaħ kif trid, però li hu żgur li Saka b'intelligenza daħħal Saka f'Neuer, però Neuer fl-penalty wkoll ħareġ ħubtejh ukoll, jiġifieri jekk kienet intenzjoni biex iwaqqgħu tista' tgħid li kien, però peress li qabel Neuer ħareġ ħubtejh u għamel kuntatt ma' Saka, Saka daħħal is-sieq bejn saqaj Neuer biex ovvjament iwaqqgħu. Ġifiri għalek tista' tgħid li ma kienx. Diffiċli, kollox għadu miftuħ, nistennew issa t-tieni logħba ġa Munich. Żgur li ħatkun logħba diffiċli ħafna, Bayern kulħadd bis-sapport tagħhom speċjalment. Żgur li ħajmlu l-partita verament diffiċli. Nistennew naraw, importanti li jekk ngħaddu f'di kombinazzjoni ħanżidu l-logħb. Nżommu l-plejers tagħna kollha match fit, irridu kulħadd fl-iskwadra, baqa' ħafna logħbi jibes, 7 logħbiet fil-kampjonat, logħba oħra fil-Champions League, jiġifieri kollox da miftuħ. U importanti wkoll li nagħmlu squad rotations fil-league fejn nistgħu. Ovvjament il-ħadd li ġej għandna logħba oħra diffiċli ma' Aston Villa home. Aston Villa dak id-dim li rebħulna fil-ground tagħhom. Irridu mpattu ilhom, ħatkun logħba tqila ħafna u ma jkun mar dak Luis, da jkun pedina importanti fit-tim, ħajħossuh minn ajru. Però rridu nistennew u naraw. Grazzi, nsallimkom. Infakkar li da programm tistgħu ssibuh fuq il-YouTube channel tagħna, il-Kamra Sportiva. Il-lejla wara l-logħba tal-Europa League bejn Roma u Milan ħanisimgħu il-Joseph Magri u l-Karl Barnes bir-reazzjoni tagħhom. Grazzi u nsallim kulħadd.